Schembri għandu jiġi investigat hekk kif xekkel il-ġustizzja. Kien dan il-messaġġ li ħareġ mill-editorjal tal-Gazzetta Malta Today wara x-xhieda li ta' Melvin Tewma fejn qal li Schembri kien qed jgħaddi d-dettalji dwar l-investigazzjoni tal-assassinju tad-Defni Caruana Galizja u saħansitra impossibilità li jgħadda l-istess informazzjoni lil Jurgen Schembri. It-tabib Adrian Vella, tabib komuni ta' Fenech u Schembri, kien qed jgħaddi messaġġi sigriti bejniethom. Dan jissuġġerixxi li it-tabib Vella prova jxekkel ix-xogħol tal-ġustizzja. Madankollu, minkejja dawn is-suspetti kollha, Schembri qed jibqa' jaħrab il-ġustizzja u mhux jiġi investigat, kompla jgħid l-editorjal. Fil-qorti ħareġ li Jurgen Fenech kien jaf bix-xogħol li qed isir mill-pulizija għax kien hemm min wassallu l-messaġġi. Min-naħa tagħha The Malta Independent qalet li minkelli m'hemmx evidenza li Schembri involut fi qtil ta' Caruana Galizja u ilu xhur qabel l-arrest ta' Jurgen Fenech jaf bl-involviment ta' Melvin Tewma. L-istess gazzetta tirrapporta li l-Pulizija ta' Malta tinsab konvinta li Schembri kien jaf bl-involviment ta' Fenech xhur qabel l-arrest tal-istess negozjant. Fix-xhieda, Tewma milla ċara li Fenech kien qed isir jaf l-informazzjoni mingħand Schembri. Meta Tewma kien xhied fil-każ ta' 3 akkużati li għamlu l-bomba u qal li kien irrikordja lil Jurgen Fenech u Schembri għax beża li bħalma qatlu lil Defni Caruana Galizja kapaċi joqtlu lilu wkoll.